Testijiet ballistiċi li qed isiru fuq l-armi li nstabu f'qiegħ il-baħar f'Miġra l-ferħa mistennija jiddeterminaw jekk dawn l-armi ntużawx f'xi delitti li setgħu seħħu f'Malta. Is-sorsi ta' One News qalu li l-investigaturi qed jeżaminaw bir-raqqa dawn l-armi u mhux esklus li mill-ewwel eżamijiet forensiċi ħareġ li xi armi misjuba ntużaw fil-qtil ta' Joseph Kutajjer magħruf bħala l-Lajin u Jonathan Patch ta' Tyson Butcher. Jekk dan jiġi konfermat ikun żvilupp importanti biex jiġu solvuti żewġ delitti oħra. Il-Lajn kien inqatel fit-12 ta' Diċembru tal-2012 fl-istess jum li fih kmieni fil-ħodu nstab mejjet fl-inħawi ta' qalet Marku f'Baħar iċ-Ċaq Joseph Grek magħruf bħala l-Jojo. Dawn iż-żewġ omiċidji kien mifhum li huma marbuta u l-Lajn kien instab mejjet fadira demm b'siequ f'karozza li kellha l-wipers għadhom jaħdmu. Min-naħa l-oħra Jonathan Patch kien inqatel barma awtomatika waqt li kien f'gallarija ta' dar fil-Fgura fil-21 ta' Wissu tal-2014. Ta' Tyson Butcher kien intlaqat minn 5 tiri wara li ġew sparati bejn 15 u 20 tir. Jonathan Patch kien mixli bl-attentat taqtil ta' Vince Muscat il-Koħu li kien intlaqat b'tir fon u fidu fit-8 ta' April tal-2014. Dakinhar il-Koħu kien saq bid-demm niżel lejn l-assa tal-Pulizija tal-Imsida biex jirrapporta l-każ. Nifmu li Vince Muscat li natatlu l-proklama fuq il-qtil tal-avukat Carmel Kirkop kien strumentali għas-sejba tal-armi taħt il-baħar. Hawnhekk il-Pulizija timxi fuq it-teżi l-armi nħbow mill-laħwa tal-Maksar Robert u Adrian Aġus, b'dan tal-axħar akkużat li huwa l-mandant tal-qtil tal-avukat Carmel Kirkop. Fil-baħar ta' Miġra l-ferħan stab ukoll materjal suspetta splussiv, fejn mhux esklus ukoll instab apparat ta' bomba simili ħafna għal dak li ntużat fl-omiċidju ta' Defni Karwana Galizja. It-Times irrapportat li l-isplussiv għal bomba li nstab fil-baħar huwa wieħed minn tlieta li allegatament tal-Maksar daħlu f'pajjiżna. Intqal li bomba minnhom intużat fl-omiċidju ta' Karwana Galizja u oħra intużat fl-attentat taqtil ta' Romeo Bone. Il-bomba fil-karozza li kienet isuq Bone ħadet fl-20 ta' frar tal-2017 f'żona traffikuża fl-Imsida. Huwa ma kienx miet iżda spiċċa tilef saqajh it-tnejn u ġarrab ġrieħi gravi. Bone huwa isem magħruf mal-Pulizija u kien implikat f'serqu anke fil-qtil ta' Raymond Aġus, missier l-aħwa tal-Maksar fil-Butterfly Bar Birkirkara fl-2008. Waqqat ma l-issen kelma ma l-Pulizija wara l-esplużjoni. F'xieda fil-qorti Vince Muscat il-Koħu li diġa ammetta l-involviment tiegħu fil-qtil ta' Karwana Galizja u weħel 15 sena ħabs kien qal li George de Giorgio Ċiniż kien saħaq li meta tal-Maksar tawħ il-bomba biex toqtol lil Karwana Galizja kien qal li jispera li din mhux bħal ta' Bone b'referenza għal fatt li l-bomba ma qatletux. Hawnhekk il-Koħu qal li wet mill-aħwa tal-Maksar wieġeb li ċ-Ċiniż li l-bomba l-Bone tpoġġiet mal-bieba li laqgħet l-isplużjoni fil-waqt li dik għall-Karwana Galizja se tispoġġa taħt is-sit. Kif żvelat ukoll fuq one.com.mt, l-armi qed jinżammu f'ilma baħar bħalma kienu f'basktijiet apposta li jilqgħu għall-ilma għaliex skont esperti forensiċi, il-mument li dawn jinħarġu mill-ilma dawn jibdew jissaddu u l-affari ssir iktar jibsa l-investigaturi biex jeżaminawhom. One News jista' jiżvela wkoll mhux esklus li l-Pulizija Maltija se taħdem mal-Europol u l-Interpol fuq dawn l-investigazzjonijiet bil-għan li jiġu solvuti każijiet kriminali kbar li jmorru lura is-snin. Intant brabta mas-sejba tal-armi wara tfittxiet li saru l-ħadd wara nofsinhar u tnejn fil-għodu, infetħet inkjesta mmexxija minn maġistrat tal-Assa, Dr. Monica Vella.